ġirja ta' 10 kilometri mill-Palazz ta' Sant'Anton sal-Palazz tal-President il-Belt. The 10 km l-China Palace Run ser issir il-ħadd li ġej. Bil-fondi miġbura se jmorru għal Malta Community Chest Fund. Il-Maġġuri Richard Vassallo li ħareġ b'din l-inizjattiva għal l-idea twildet mix-xewqa tal-komunità atletika sabiex minn barra l-mixja tal-President ikollhom attività ta' ġiri marbuta ma' din il-fondazzjoni. Qed jieħu ħsieb il-loġistika tal-ġirja l-organizzatur ewlieni tal-Malta Marathon Joe Micallef. U għal li minħabba sħana, il-ġirja se tibda fis-6 ta' filgħodu, sija qabel l-edizzjoni tas-sena l-oħra għal ukoll li mat-triq. L-atleti se jkollhom ċans jifriskaw bl-ilma wara apprezzament tal-appoġġ ta' diversi entitajiet fosthom il-Korp tal-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta, il-Leża u Transport Malta fl-arranġamenti ta' traffiku. Aħna kemm jista' jkun nagħlqu mill-inqas possibbli. Jiena nikkalkula l-ewwel atleta fiex inħajaddi u l-aħħar atleta fiex inħajaddi. U jinfetu jingħalqu daw it-toroq. Il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, spjegat li l-fondazzjoni tirċievi numru kbir ta' talbiet tal-għajnuna matul is-sena kollha, b'każijiet li qed ikunu dejjem aktar diversi u komplessi. Qalet għalhekk li l-ħidma tal-fondazzjoni teħtieġ sosten kontinwu sabiex tkun tista' tibqa' tassisti lil dawk fil-bżonn. U l-iskop huwa dejjem wieħed. Minn hawnhekk jiena dejjem nitkarrab għal aktar u aktar għajnuna. Biss ħanajdilkom jien din nagħmilha u nagħmilha bil-qalb għaliex niddependu ħafna fuq l-għajnuna. Għal-ġirja tal-ħadd li ġej l-14 ta' Ġunju diġà applikaw 700 persuna. Ir-reġistrazzjoni tista' ssir fuq maltamarathon.com.